Ix-xorb għandu ħabta jneżża l-bniedem mill-kontroll tiegħu innifsu bħalma ngħidu fis-sewqan u għalhekk l-appell kontinwu imma f'postu li jekk se tixrob issuqx. L-Ispettur Nikola Zvella mit-taqsima tal-Pulizija tat Traffiku spjega l-użu tal-breathalyzer. Huwa apparat li fejn meta aħna jkollna suspett li persuna jkoll tisuq taħt l-influenza tax-xorb, inkunu nistgħu nissottomettuh għal dan it-test fejn fih huwa jonfoħ u jtina riżultat ta' kemm għandu alkohol fis-sistema tiegħu. L-Ispettur Vella spjega li r-raġunijiet li jistgħu għajmu suspett ivarjaw minn sewqan traskurat sal-imġiba tal-persuna meta jiġi mwaqqaf. Qal li jekk persuna tikser xi liġi relatata mat-traffiku bħal sewqan mingħajr ċinturin tas-sigurtà ma jinxtelx l-indicator jew l-użu tal-mobile waqt is-sewqan huwa suspett biżżejjed biex jinħareġ warrant biex isir test tal-breathalyzer. Aħna suspett tagħna fuq persuna huwa meta persuna tkun qed issuq b'mod negliġenti jew traskurat jew inkella tkun qed tagħmel manuvri li tista' turi persuna li qiegħed taħt l-effett tax-xorb. Jew meta persuna tikser xi regolament ta' traffiku, jew inkella meta persuna tkun involuta f'inċident. L-Ispettur Vella qal ukoll li jekk ikun hemm inċident ta' traffiku, it-test tal-breathalyzer jista' jsir liż-żewġ sewwieqa taż-żewġ vetturi. Il-warrant li jinħareġ f'dan il-każ u anke waqt l-ispezzjonijiet fit-toroq jagħti s-saħħa lill-uffiċjali inkarigati biex ifittxu fil-vetturi tal-persuni. Il-Pulizija tingħaqad ma' diversi entitajiet oħra sabiex isiru kampanji edukattivi u kif ukoll apparti l-edukazzjoni aħna nagħmlu wkoll infurzar dirett għal dan il-ksur tal-liġi fejn jisiru diversi road checks u anka random checks fuq sewqan taħt l-influenza tax-xorb. Il-limitu tax-xorb m'għandux ikun iktar minn 22 mikrogramma ta' alkoħol għal kull 100 millilitru ta' nifs. Min jinstab ħati fil-qorti li kien qed isuq taħt l-influenza tax-xorb jista' fost oħrajn jeħel multa sa 3,000 euro, jitlef il-liċenzja tas-sewqan jew jingħata sentenza ta' ħabs sa sena.